It-tlieta filgħodu tnedew set ta' regolamenti li se jipprojbixxu iż-żamma u t-tnissil ta' klieb tar-razzabuli. Dawn ir-regolamenti jikkonċernaw biss dawk il-klieb li ma jkollhomx ċertifikat tal-pedigree minħabba li l-ansestrija tagħhom ma tkunx tista' tiġi traċċata. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Anton Refolo u s-Segretarju Parlamentari Għalix Abu Ġejja Sajd ġie spjegat li r-razzezz li jaqgħu taħt il-kategorija ta' pulis għandhom reputazzjoni ħażina għax huma klieb muskolati u enerġetiċi li jeħtieġu eżerġizzju qawwi. Minkejja dan xorta jibqa' l-fatt li dawn huma klieb ferreħija ħafna anke jekk partikolarment fl-imoddi kienu jintużaw fil-ġlied illegali bejniethom. Issa r-regolamenti l-ġodda se jwieġbu għas-sitwazzjoni preżenti fejn jidħlu dawn il-klieb kif spjegat tajjeb is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali. Ġewwa l-animal welfare biss għandna aktar minn 100 kelb illi ġie abbandonat u spiċċa magħluq ġo penn. Aħna bħala gvern nemmnu li post il-klieb mhuwiex magħluq ġo santwarju, però għandu jkun maħbub minn familja għal daqstant. Nemmnu fil-bżonn li nirregolaw il-breeding fejn jidħlu il-mixed bully breeds. B'hekk fil-waqt li ċarat kif tal-regolamenti mhux qed isiru kontra xi razzi oħra, ir-reklamar, il-beħ, it-tnissil u ż-żamma qegħdin ikunu projbiti. Ir-regolamenti li se jidħlu f'forma ta' liġi sussidjarja se jibdew japplikaw mill-ewwel ġimgħa ta' Diċembru li ġej. Il-projbizzjoni se tkun iffukata fuq dawk il-klieb li jkunu twieldu wara li regolamentazzjoni tidħol fis-seħħ, waqt li dawk imweldin qabel jistgħu jibqgħu jinżammu għalkemm xorta waħda jridu jiġu rreġistrati permezz taċ-ċippa. Taħt l-istess regolamenti jaqgħu il-kennel clubs pajjiżna li issa jridu jkunu reġistrati mal-Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji u mal-Animal Welfare fost l-oħrajn. Il-Ministru Anton Refolo sostna kif l-anaħari ta' dan kollu jibqa' dak li titħares il-benesseri tal-annimali fil-waqt li jittieħed kont tal-ħtiġijiet tas-soċjetà. Tir-sib politiku tal-Gvern hija naturalment l-iktar punt fundamentali il-benesseri tal-annimali tagħna. Aħna bħala Gvern nafu jridu morru nafu xirridu għal dan is-settur u għal daqstant għamilna liġi wara li ħadna konsiderazzjoni il-problemi kollha li hawn fis-settur speċjalment illi għandek santwari illi għandhom ammont kbar tal-annimali. Għal min jikser tali regolamenti se jkun hemm multi amministrattivi ta' mhux aktar minn 1,000 euro, iżda f'każi aktar serji se japplikaw proċeduri kriminali b'multi li saħansitra jlaħqu 80,000 euro u sa 3 snin priġunerija.